Sal-bidu ta' Ottubru, aktar minn 30% tal-priġunieri kienu qegħdin jiskontaw sentenza jew jistennew biex jidhru l-qorti fuq reati ta' droga. Fil-ħabs teżisti realtà ta' teħid u traffikar ta' droga. Father Hilary Tanjaferro li għamel 10 snin fil-bord tal-ħabs jitkellem dwar dan ma' One News. Nies li jidħlu ġol ħabs mingħajr ma jkollhom il-vizzju ta' droga u hemmhekk imħabba l-ambjent li jkun hemm jidħlu wkoll f'dal-vizzju. Mill-2004 sal-lum mal-470 priġunier instabu pożittivi għad droga. Father Hilary jgħid illi kieku t-testijiet fuq kampjuni tal-urina tal-priġunieri jisiru b'mod aktar frekwenti u għall-arrida, il-preżenza ta' droga fil-ħabs tonqos. Dejjem l-iskuża tan-nefqa tal-flus u kemm tista' tiswa il-kontroll ta' dil-ħaġa, però kieku jsir daqsxejn kontroll iżjed u attenzjoni iżjed naħseb li d-droga fil-ħabs tista' tonqos sostanzjalment. Id-droga fil-ħabs tiddaħħal minn barra b'metodi differenti. Skont informazzjoni mogħtija fil-Parlament, mill-1998 sas-sena l-oħra kienu 90 il-persuni li nqabdu jdaħħlu droga fil-ħabs. Ħafna drabi tidħol id-droga bit-traffikar. Sfortunatament diki, ovvjament m'għandux ikun hekk għaliex il-ħabs suppost ikun hemm kontroll iżjed. Però ma nafx, donnu hija filosofija illi rridu naċċettawha illi fil-ħabs għandha teżisti droga, allura kważi noqogħdu tranquilli illi teżisti u ma nagħmlu xejn. Il-ħabs li ġor l-isem ta' faċilità korrettiva fi kliem Father Hilary Tanjaferro mhux qed jirnexxielu jirriforma u jirrabilita il-priġunieri. 31% tal-priġunieri jerġgħu jispiċċaw lura l-ħabs, inkluż dawk b'reati ta' droga. Sfortunatament u anki l-istatistika tatina raġun illi kull min jidħol darba l-ħabs jerġa' jidħol u jerġa' jidħol u jerġa' jidħol. Mela xi ħaġa mhux tajba hemm żgur.